L-introduzzjoni ta' Child Care Centers b'xejn hija proposta ewlenija tal-Gvern li ser tidħol fis-seħħ mis-sena d-dieħla. Hija mirata sabiex jiġu mejjuna l-familji u jsibu bilanċ bejn id-dmirijiet familjari u dawk tax-xogħol. Din il-weda ser titwettaq permezz ta' investiment ta' 3.8 miljun euro. Bl-investiment ser ikompli jikber fis-snin ta' wara. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt żjara li għamel fiċ-Child Care Center tal-Gvern is-Sardinella f'San Ġwan. Dan iċ-ċentru huwa wieħed mill-aktar ċentri avvanzati fil-pajjiż f'faċilitajiet mill-aqwa fejn it-tfal jingħataw esperjenza edukattiva illi tihom opportunità illi jiżviluppaw. Meta rrefera għal budget il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan ser inissel żewġ bidliet li ser jibdlu l-wiċċ tal-ekonomija ta' pajjiżna. Dawn huma il-pjan tal-enerġija u Child Care Centers bla ħlas. Il-Prim Ministru sejħilhom bħala bidliet strutturali u strateġiċi li l-pajjiż għandu bżonn għal kompetittività. Il-Prim Ministru spjega li Child Care Centers bla ħlas ser ikunu essenzjali għat tkabbir ekonomiku fis-snin li ġejjin u joħolqu aktar postijiet tax-xogħol. U ħabbar li diġà saret konsultazzjoni informali mal-operaturi u mal-ministri involuti f'dan il-qasam. Din il-konsultazzjoni se tissawwar f'white paper fi żmien li ġej. Il-Prim Ministru spjega li dan ser ikun proġett forma ta' public-private partnership fejn il-Gvern iżomm l-irwoli li għandu fil-waqt li jagħti spazju lis-settur privat sabiex ikompli jaħdem. Il-Prim Ministru saħa illi ħadd mu ser ikun imġiel jibgħat l-tfal f'Child Care Centers partikolari. Fil-fatt il-Gvern fil-budget ħabbar li ser ikompli naqqas it-taxxa għal dawk li jibgħatu l-tfal tagħhom f'Child Care Centers bil-ħlas. Għal dawn il-ġenituri l-essenzjoni tat-taxxa ser tiżdied minn fuq 1,300 euro għal 2,000 euro. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Everest Bartolo saħaq fuq l-impatt soċjali ta' Child Care Centers. Tenna li dawn iċ-ċentri m'għandhomx jitqisu bħala parking space għat-tfal iżda bħala ċentri fejn jiżviluppaw kemm b'mod edukattiv kif ukoll b'mod personali. ċentri għal-ħarsin ta' tfal għandhom mill-inqas żewġ skopijiet. L-ewwel skop huwa edukattiv. Aktar ma' tfal jibdew minn kmieni, jiltaqgħu ma' tfal oħrajn u tiġi tiżviluppa fihom l-ħiliet tagħhom li jitkellmu ma' tfal oħra, jilagħbu ma' tfal oħra, aktar se jiżviluppaw malajr. It-tieni skop huwa li ġenituri li jixtiequ jaħdmu ikollhom fejn iħallu tfal tagħhom. Il-Child Care Centers għandhom iservu ta' stimolu u esperjenza edukattiva li tagħti ċans li tfal jiżviluppaw waqt li jinħoloq ambjent fejn il-ġenituri ikunu jistgħu joħorġu jaħdmu.